F'sessjoni mal-medja l-Gvern ipprovda l-informazzjoni b'mod trasparenti dwar in-negozjati bejn l-Unjen tal-Għalliema l-MUT u l-Amministrazzjoni Pubblika dwar il-ftehim tal-Imkast. Dawn id-dettalji ngħataw mis-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru li hi responsabbli wkoll mill-Industrial Relations Unit, Dr. Joyce Kassar, u s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella. Intqal kif il-Gvern qed iżomm qabel kollox l-interess tal-istudenti u l-edukaturi filwaqt li l-Imkast għandha kull dritt obbligu tnaqqas kwalunkwe impatt negattiv li jista' jkun hemm fuq l-istudenti filwaqt li tiżgura li l-benesseri u l-ħajja akademika tagħhom ikunu stabbli. Intqal kif il-Gvern ma jista' qatt jaċċetta li jiftiem fuq talbiet li ma jkunux sostenibbli u li jkomplu joħolqu pis fuq l-istudenti u l-qraba tagħhom. Hawn intqal kif l-Amministrazzjoni Pubblika tħoss li hawn informazzjoni mhux kompluta u proprju għalhekk ittella din is-sessjoni sabiex dawk ikkonċernati jkunu jafu b'dak li qed jiġi propostu diskuss. Fost l-oħrajn l-MUT qed tippreżenta l-prinċipju li l-letturi jitħallsu €400 għal kull student li ma jgħaddix minn xi eżami sabiex dawn jagħmlu r-risit li ma prinċipju l-Gvern ma jistax jaċċetta hekk kif bħala ta' proposti oħrajn imresqa mhumiex sostenibbli. L-MUT qed tipproponi wkoll li jkun hemm l-impjegati li minkejja li xogħolhom huma l-istudenti dawn jaħdmu mid-dar jumejn fil-ġimgħa. Dan filwaqt li dawn l-istess ġranet jiġu akkumulati u utilizzati meta dawn iridu f'perjodi oħra matul is-sena. Fil-fatt in-nuqqas ta' ftehim qatt ma kien fuq l-aspett finanzjarju, iżda fuq azzjonijiet li mhumiex sostenibbli jew se jaffettwaw lill-istudent. Minkejja li normalment ma jsirux diskussjonijiet waqt li qed isiru azzjonijiet industrijali, il-Gvern baqa' jinnegozja mal-MUT sabiex jipprioritizza l-ħtiġijiet tal-istudenti u l-edukaturi. Dan il-proċess ra xejn inqas minn 70 laqgħa fejn fil-fatt sar progress sinifikanti u qbil fuq diversi punti. Intqal iżda kif id-direttivi li jolqtu ħażin lill-istudenti, il-familjari tagħhom u anke lill-industrija li ma tistax timpjega għal dawn l-istudenti baqgħu ma ġewx irtirati, anke jekk l-amministrazzjoni b'mod konsistenti baqgħet titlob għas-sospensjoni ta' tali direttivi. Minkejja dan il-Gvern jibqa' miftuħ għal aktar diskussjonijiet u ftehim. La jiġu rtirati d-direttivi attwali sabiex jiġu trattati l-ħtiġijiet tal-istudenti, jiġu rispettati l-ħaddiema kollha tal-Gvern u jitħares il-prinċipju ta' ġustizzja industrijali. Għal dan il-press briefing attenda wkoll il-Prinċipal tal-Imkast Stephen Vella li stqar kif huwa impenjat li joffri ambjent edukattiv ta' kwalità għall-istudenti filwaqt li jippromuovi l-benesseri tal-ħaddiema tiegħu b'mod sostenibbli u bilanċjat. Tkellimna mas-Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Dr. Joyce Kassar, li spjegatilna lan wara din is-sessjoni ta' informazzjoni għall-medja. Prinċipju fundamentali li aħna dejjem neżiġu huwa li meta għaddejjin in-negozjati ma jkun hemmx attività ta' azzjonijiet industrijali bħalma nagħmlu ma' kull union oħra. Wara 8 ġimgħat li rajna progress sew, ħassejna li din id-darba minkejja talbiet inuffiċjali li anki ġieli għamel il-Prinċipal tal-Imkast u ġew rifjutati, aħna ridna li din id-darba jifmu in-naħa l-oħra li jekk ħajibqgħu bl-attività industrijali li taffettwa l-ħajja tal-istudent, aħna ma stajniex nibqgħu niltaqgħu. Inkomplu niltaqgħu kif dawn jiġu merfuha.